Kristina l-programm tal-lum ġejna hawnhekk ġewwa l-qalba tal-Belt Valletta fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Hekk proprju llum ninsabu fl-oratorju fil-qalba tal-Konkatedral u nista' ngħid li nħossni xi ftit jew wisq ix-xurtjat li qiegħed imdawwar b'żewġ opri tal-artist tan-naħa ta' fuq tal-Italja Michelangelo Merisi, magħruf iktar bħala l-Caravaggio. Illum xtaqt nifoka fuq dan il-kwadru li hawn warajja. Il-kwadru huwa iġib quddiemna lil San Ġerolamo. San Ġerolamo fl-istudju tiegħu fejn aħna nafu li fi tradizzjoni insibu li dan għamel it-traduzzjoni tal-Bibja. Min ikkummissjonah? Dan il-kwadru ġie kummissjonat minn Ippolito Malaspina. Hekk propju fuq in-naħa t'isfel tal-kwadru naraw propju l-arma, l-istemma tal-Malaspina. Min kien Ippolito Malaspina? Ippolito Malaspina kien bniedem influenti ħafna. Kellu ħbibu bħal Ottavio Costa u il-familja Ġustinjani. Żewġ familji li b'xi mod jew ieħor proteġew anke l-Caravaggio barra minn Malta. Eventualment jasal Malta wara l-assedju mal-Gran Soccorso. U iktar tard, minn ammiral fuq il-flotot tal-Papa, isir ukoll kummissarju għall-orfni u għall-romol u wkoll għall-foqra fiħdan l-ordni f'Malta. Huwa b'xi mod jew ieħor ikun viċin l-artist Caravaggio u propju jikkummissjona dan il-kwadru. Huwa kwadru fejn qed naraw lil San Ġerolamo. San Ġerolamo li wis probabbli qed jieħu x-xeħta id-dera ta' Ippolito nnifsu. Huwa interessanti kif Caravaggio bil-kjaroskuru tiegħu u fl-istess ħin anke bir-realiżmu, ir-realiżmu li ma jarax l-ebda elementi ideali imma jnezza miżbuħija lil dan il-qaddis u propju jfakkarna ħafna fis-sens ta' ċaħda. Iċ-ċaħda li wkoll qed tiġi diskussa illum għal ras ir-randan fil-programm. Meta wieħed jagħti ħarsa aktar mill-viċin lej il-kwadru, jinduna kif l-artist ukoll jinkludi simboli, simboli li ġeneralment nirrelatawhom mal-penitenza, maċ-ċaħda, bħalma hija r-ras ta' mewt, bħalma hija l-ġebla, kif ukoll il-kurċifiss. Huwa kwadru sabiħ immens li wis probabbli nħadem meta Caravaggio kien Malta għall-ħabta tal-1607 l-1608. Huwa kwadru li kien fil-kollezzjoni personali ta' Ippolito Malaspina. Xorti tajba għand din l-opra tal-arti illum il-ġurnata qiegħda magħna u qiegħda tiġi apprezzata hawnhekk. Bosta viżitaturi minn kull rokna tad-dinja jiġu jaraw u jissaħru din l-immaġni. L-immaġni ta' dan l-artist li ħalla ftit opri f'Malta, imma l-ftit opri li ħalla kienu ta' rivoluzzjoni u ta' impatt fl-istorja tal-arti, kemm dik Maltija kif ukoll dik internazzjonali.